F'intervista ma' Net News l-organizzazzjoni Caritas Malta komplet tinsisti fuq tħassib tagħha dwar il-mod kif issejaf jiżviluppa l-lobby tal-kummerċ tal-kannabis u kif il-liġi l-ġdida se tkun qed titfa' aktar pis fuq l-individwi li jirkibhom dan il-vizzju. Dan apparti li jiżdied ukoll il-pis fuq dawk li jaħdmu f'dan is-settur. Hemm diżappunt dwar din is-sitwazzjoni u qed naraw li qisu il-lobby ta' dawk li iridu jikkonsmaw l-kannabis b'mod liberu ingħata preċedenza. F'dat dawl ukoll hemm il-biża' li għadha pitada llum dan il-pass u għadha pitada jkun hemm il-lobby tal-kummerċ li jimbotta iktar u li wans li nies forsi jiġu iktar drawa bħala qisu xejn mhu xejn. Il-lobby tal-kummerċ ikollu iktar saħħa biex jimbotta għal iktar ftuħ. Id-diretturi tal-Caritas Ent Nigat esprima d-diżappunt tal-mod kif kienu trattati l-esperti u l-għaqdiet volontarji bil-gvern ma jismax il-pariri li taw il-professjonisti u n-nies li jaħdmu f'dan is-settur. Ħassejna diżappunt li l-ebda minn l-emendi li proponejna ma ġew aċċettati. F'din iċ-ċirkustanza d-deċiżjoni tal-liġi marret f'direzzjoni differenti li konna qed nittamawna aħna. Aħna l-ikbar biża' tagħna tibqa' li il-fatt li bniedem jista' jkollu 4 pjanti d-dar, il-fatt li jista' jkollu 7 grammi fuqu, fil-waqt li nifhmu li hawn nies li ma jinqabdux bi problemi serji minħabba l-kannabis, però naraw kuljum bidejna nies li u individwi u familji li jsofru dipendenza, konsegwenzi fuq saħħithom, fuq relazzjonijiet tagħhom, fuq ix-xogħol. Staqsejna wkoll id-diretturi tal-Caritas dwar il-pis li din il-liġi se tkun qed iġġib magħha kemm fuqhom u kif ukoll anki fuq is-soċjetà. F'kultura fejn forsi diġà hemm ċertu realtà fl-imħuħ tan-nies li dina hija soft drug, ovvjament diġà bdejna naraw is-sinjali. Allura nipproġettaw li dawn l-ammonti ħaj jiżdiedu. Finalment, meta jiżdiedu n-nies li jużaw il-kannabis, jiżdiedu wkoll il-perċentwal ta' nies li jinqabdu bil-problemi. James Aronellu, Net News.